Jekk is-sitwazzjoni tiggrava mhux eskluż li jidħlu fis-seħħ aktar restrizzjonijiet inkluż multi għal min ma osservax l-appelli min-naħa tal-awtoritajiet tas-saħħa pubblika. Attenti li ma nagħmlux affarijiet bliġi, imma il-prudenza importanti ma' kulħadd. Saħaq dan il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern waqt intervista fuq ir-Radju Laburista u kien qed ikkummenta fil-bidu tal-ġimgħa wara li fl-aħħar jiem pajjiżna ra żieda sostanzjali fin-numru ta' każi attivi ta' COVID-19 bl-appelli mill-awtoritajiet ma jonqsux. Chris Fern qal li aktar ma jkollok nies li jinġabru flimkien folol kbar, aktar għandek riskju li dan il-virus ikompli jinxtered. Iż-kbar kien hemm ir-riskju li jkollna dat-tip ta' sitwazzjonijiet. Ġifieri aħna l-parir tagħna dejjem kien mill-bidunet għalkemm m'għamilniex tassattiva bliġi fejn nistgħu nevitaw folol kbar. Dan ikkontrasta bil-kbir ma' dak li qal il-Prim Ministru Robert Abela il-ħadd li għadda, fejn baqa' jinsisti li l-poplu għandu jkompli jgħix b'mod normali qisu xejn mhu xejn. Chris Fern minnaħa tiegħu appella għal prudenza għax aktar ma jkollok nies li frekwentaw attivitajiet tal-massa, aktar jikber ir-riskju li jintilef il-kontroll tas-sitwazzjoni. Persuna infettiva immur ġo folla tal-fruħ u jinfetta 50-60 ruħ. Mbagħad ikun problema biex nitrejsjawhom kollha, biex nżommu l-kwant kwarantina, biex nżommu nista' madwarhom kwarantina, biex nagħmlu testijiet ta' kulħadd b'mod maġġel, tagħmel pressjoni qawwija fuq is-sistema tagħna u jistgħu jħarbulna xi każijiet. U kif jħarbu l-każijiet mbagħad nerġgħu nibdu l-firxa fil-komunità. Il-Ministru tas-Saħħa qal li wieħed mill-każi pożittivi li kienu mħabbra f'dawn l-aħħar jiem kien ta' persuna li attendiet marċ ta' festa f'Malta. Huwa qal li għalkemm il-ħajja soċjali tal-Maltin trid tkompli, wieħed xorta jrid jibqa' kawt għax il-pandemija għadha magħna u se tibqa' hemm sakemm ikun hemm vaċċin illi jaħdem, vaċċin li mhux mistenni li jkun disponibbli din is-sena. Sakemm hemm il-pandemija fid-dinja hemm il-pandemija f'Malta wkoll, sakemm ikollna il-vaċċin u l-vaċċin dis-sena mhux se jkollna. Irridu nidraw ngħixu biha dis-sitwazzjoni u nidraw ngħixu mhux billi noqogħdu nibżgħu nagħmlu l-attivitajiet tagħna ma billi nkunu prudenti. Bħalissa ir-rata ta' trasmissjoni lokali hi fil-livell ta' 1 meta sa ftit ilu kienet niżlet taħt 0.3.